Dawk li ta' spiss jħablu moħom dwar fejn se jmurru dawra bil-kelb tagħhom issa għandhom alternativa oħra. Dan peress li s-sebt fil-odu kien inaugurat park ġdid f'taqali. Dik li kienet art abbandonata issija zona fejn il-klib jistaw jitħallew minn arċinga dejjem taħt ir-responsabilta ta' sijdom Il-park huwa maqsum f'żewġ partijiet: spazju dedikat għall-klib żgħar u spazju adattat aktar għal klieb ikbar il segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Animali Rodrig Galdes stqar li fiftitxur għed titwetta u għeda oħra mil-manifest elettorali tal-gvern. U għafisser kif permets ta' dan il-park li fih kważi zewċ art, il-klip sej kollom aktar spazju għall eżerċizzju Rodrig Galdes għabbaru koll inizjativa oħra li l-gvern għed jihu għal-ġit tal annimali Għet nżanżnu kol zewċ ambulanzi ġodda, zewċ ambulanzi ġodda l-ħajkunu ta' dipartiment mambra mamra b'apparat sofistikat, piuttos biex jaqdu l-eżigenzi tal-animal welfare fejn id-Departement t-jati ma' 2500 ajnuna kull sena l-ħanidu għaklib jew kella annimali abbandonati li jisfaw fi problema. Posti regolamenti marbuta ma dan il-park ġdid hemm li sit il-kel per minn tal-inqas min 18 il sena u li persuna tista' ħalsa massimu ta' tletti klip. Tkellimna ma' Debora Xkembri, waħda mis-sidin tal klip li jespremiet is-sodisfazzjon tagħha għall inaugurazzjoni tal-park. Ifisser ħafna, għaw sabiħ ħafna, għaw fejtu pjaċir mal-pezz U tistaw kol ġibxi snek tuqqa ta' mal-pet tijak u jew nkall għam pali bħali ġibxi termos kafe u naqa kejk. Ovvjament, la' għalt nadda fuq rajk u xek. Għanna bżonno. Prezenti u kol kienem il-vici president tal intergroup għal-ħarsin u l-konservazzjoni tal-animali tal-Parlament Ewropew, Marlin Nitsi. U inizjativi bħal dawn u membru parlamentari fuq l-animal welfare u kol juri l-Maltin u ma sensitivi u hobu l-animali.